B'investiment ta' madwar 20,000 euro fl-aħħar xhur saru xogħlijiet estensivi f'binja li sservi ta' ċentru taż-żgħażagħ f'Ħalluqa. Dan iċ-ċentru magħruf bħala il-Luqa Youth Center tmexxih laqda volontarja taż-żgħażagħ Luqin. F'dan iċ-ċentru issir ħidma li tagħmel differenza pożittiva fil-ħajja ta' madwar 30 adolescent żagħżugħ. Minbarra li jsirulhom sessjonijiet ta' informazzjoni li kopru diversi temi, jiġu organizzati diversi attivitajiet li permezz tagħhom ikunu qed jgħinu lil ħaddieħor. Il-President tal-Luqa Youth Center Nikoletta Kwelina qalet li b'dan il-proġett iż-żgħażagħ jistgħu jgawdu minn sala ġdida u aċċessibbli. Hija spjegat li l-grupp taż-żgħażagħ beda jaħseb biex jagħmel dan il-proġett waqt il-pandemija. Kif laqtet il-kulħadd il-COVID, aħna provajna naħdmu kemm jista' jkun biex il-membri kollhom post sabiħ biex ikun iktar modern u bekk għamilna ċertu riċerki biex aħna naraw l-aħjar skema għalina bħala ċentru. Il-proġett seta' jsir permezz tal-fondi mill-Kunsill Malti għas-settur volontarju. Il-kap żguttiv tal-Kunsill Malti għas-settur volontarju għalli lan ta' kull għajnuna kemm finanzjarja kif ukoll ta' taħriġ u appoġġ li tingħata mill-Kunsill huwa li ssaħħaħ u ssostni lill-għaqdiet. Fil-fatt dan huwa proġett sostenibbli, huwa proġett ukoll infrastrutturali, mhux dejjem proġetti li jmorru jgħaddu ma' xi ħaġa investiment fil-lokalità tagħhom b'tali mod li kemm huma u kemm iż-żgħażagħ li iridu jiġu ħajgawdu mill-frott ta' dan il-premises li llum il-ġurnata ilu snin u fl-aħħar mill-aħħar dan ħa spinta l qudiem b'tali mod li jkun jista' jservi b'mod prattiku, b'mod aċċessibbli u b'mod iżjed modern. Il-Ministru responsabbli mill-volontarja Giulia Farrugia Portelli sostnit l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ is-settur tal-volontarjat li jsawwar is-soċjetà Maltija. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zopparditanti qal li huwa ta' sodisfazzjon li wieħed jara investiment f'ċentru bħal dan attrezzat għaż-żgħażagħ. Preżenti wkoll kien hemm is-Sindku ta' Ħalluqa John Xkembri.